Malta Enterprise ħarġet sejħa Għat-Tenders għat-tieni link ta' telekomunikazzjoni bejn Malta u Għawdex, proġett ta' link bl-użu ta' fiber Optic u b'nefqa ta' 3 miljun u 500,000 euro. Proġett maħsub li jkun lest fi żmien 9 xhur minn meta jiġi ffirmat il-kuntratt. Ir-rotta proposta tibda miż-żona industrijali tax-Xewkija, tipproċedi 3.6 km lejn ix-xatf tal-Fessej, limiti ta' Mġar ix-Xini, imbagħad taħt l-ilma distanza ta' 13 km, tinżel f'Golden Bay u tispiċċa 4.3 km il-bogħod fiż-Żebbieħ. Studju kummissjonat mill-Gvern ikkonkluda li t-tieni link bejn iż-żewġ gżejjer tista' twassal biex tattira sa 200 ħaddiem b'ħiliet kbar li jfittxu opportunitajiet aħjar fit-teknoloġija tal-informatika, il-gaming u l-industrija kreattiva diġitali. Dan stqarru l-Ministru għall-Ekonomija Chris Cardona. Dan il-proġett se jagħmel differenza fil-ħajja tal-Għawdxija għaliex huwa investiment kruċjali biex jiġi aktar investiment fis-settur tal-IT u tal-ekonomija diġitali biex iżid l-aċċessibilità ta' Għawdex u se jwassal il-futur ukoll sostenibbli għal Għawdex u għall-Għawdxija. Fl-2016 Għawdex ikkontribwixxa 4.3% tal-prodott domestiku gross ta' Malta. L-offerti għal proġett iridu jiġu sottomessi sa 8 ta' Marzu li ġej. Intant dan l-investiment se jingħaqad ma' oħrajn maħsuba biex itejbu l-aċċessibilità Għawdxija. Qatt ma kien hawn daqshekk xogħol f'Għawdex daqskemm kien hawn fl-aħħar 4 snin u l-Malta Industrial Park se tibda x-xogħol fuq il-business zone tal-ħofra u l-XMDP f'Għawdex dawn l-iżgħar proġetti ser joffru aktar minn 20 tonna ta' art ta' żvilupp industrijali ġewwa Għawdex. Il-pjan tal-Gvern huwa li naraw li flimkien mal-Ministeru għal Għawdex isir aktar aċċessibbli.